bil-vot ta' sfiduċa fil-gvern jiġi deċiż nhar il-ħamis li ovvjament biex jgħaddi jkun hemm deputat tal-gvern illi jivvota mal-oppożizzjoni, id-diskussjoni hija jekk membru tal-gvern għandux id-dritt iwaqqa' il-gvern tiegħu billi jivvota mal-oppożizzjoni. X'ħajamlu il-deputati tal-gvern ikunu nafu nhar il-ħamis, però id-deputati tal-oppożizzjoni jekk ikun hemm gvern laburista u ma jkunux qed jaqblu mal-gvern tagħhom, x'jagħmlu? Jivvotaw kontra u niżluh jew jirreżenjaw? Fl-eventwalità li jkun hemm gvern laburista u inti jkollok nuqqas taqbil mal-Prim Ministru jew mal-Gvern, x'tagħmel? Tivvota kontra l-Gvern u twaqqgħu jew tirreżenja? Domandi intelligenti ħafna li qed tagħmilli. Grazzi. Ħanejlek kien inni fil-politika mis-76. Għamilt ix-xogħol ma' 4 Prim Ministri, ma naħsib li se għalak il-każ issa meta baqa' li l-aħħar snin fil-politika. Inti tagħti garanzija lill-elettori tiegħek li qatt minn se twaqqa' l-Gvern. Min-naħa tiegħi żgur. Skont x'tkun li xu. Pereżempju. Kemm tkun ixu gravissima fejn inti qed tixli l-gvern li tagħmel affarijiet mhux suppost, allura tagħmel dak id-dover tiegħek bħala membru parlamentari. U twaqqaw. Jekk hija kwestjoni, jiġri, jekk hija kwestjoni ta' nuqqas taqbil f'policies, dik hija storja oħra, mbagħad hemmhekk tirreżenja jkollok. Jiena nkun qiegħda nirrappreżenta l-poplu, il-poplu li jkun ivvotali fuq it-tikit tal-Partit Laburista, mela jiena le, minix ħanwaqqa l-gvern. Ġiet irreżenja. Nirreżenja iva. Fil-każ tiegħi nimxi kif dejjem mxejt fis-snin fil-Parlament. Ġiet tagħti garanzija li qatt minn se twaqqa' l-Gvern. Jien minn naħa tiegħi le. Jekk ikollok nuqqas taqbil mal-Prim Ministru jew mal-Gvern, x'tagħmel inti tirreżenja? Jew tivvota kontra? No comment. Kif? Xer kollex namri kif jgħid il-Prim Ministru jien. Għallajlek xaħġa, jina mal-lider mandiġ problemi. Kollok nuqqas taqbil imma Bajja kiena mandiġ, allora fejn naħseb fija. Inti konvint li qatt mhux se jkollok problemi mal-Prim Ministru. Jina s'issa qatt ma jelli. U naħseb li qatt ma jkolli. Minħabba li tmexxija ta' Joseph Muscat differenti minn ta' Gonzi Pien, żgur mhux se jkun l-ebda diffikultà ma' Gvern Laburista. Ġifieri jagħmel x'jagħmel Joseph Muscat u l-Gvern tiegħu inti ħadd appoġġjah. Ikun hemm diskussjoni dejjem qabel, allura naf li s-stil ta' tmexxija differenti, allura naf li mhux se jkolli diffikultajiet. Fl-eventwalità ta' Gvern Laburista kif ikollok nuqqas taqbil mal-Prim Ministru jew mal-Gvern, xi triq tieħu inti li tivvota kontra ħut twaqqgħu jew tirreżenja mill-Parlament? Jekk jitrattani kif Gonzi tratta lil De Bono, nagħmel bħal De Bono. U? Nagħmel bħal De Bono. U De Bono? Se jagħmel? Se jagħmel il-ġimgħa d-dieħla issa naraw. Imma bħalu tagħmel. Avolja ma tafx Kniġi trattat dak il-mod. Min tafx ħajamel biex tagħmel bħalu? X'għamel s'issa iva. Jekk se jżomm kelmtu li qed jirtira s-sapport tiegħu lill-Gvern minħabba l-mod kif ġie trattat, jiena nifhmu kompletament. L-eventwalità ta' Gvern Laburista jekk ma taqbilx mal-mexxej jew mal-Gvern, mas-sistema tal-Gvern, x'tagħmel inti tivvota kontra ħut twaqqgħu jew tirreżenja mill-Parlament? Ma naħsibx li ħajkun hemm dik l-eventwalità. Jekk tiġri. Mhux ħajkun hemm żgur. Nassigurak li ma tiġrix ta'. L-elettori tiegħek għandhom ikunu jafu jekk twaqqax il-Gvern jew tirriżenja x'inti f'każ ta' nuqqas taqbil. Għandna fiduċja fit-tmexxija tal-lider tagħna illi ma jwassalx għal sitwazzjoni li wassal Dr. Gonzillu. F'eventwalità li jkun hemm Gvern Laburista jkollok nuqqas taqbil mal-Prim Ministru jew mal-Gvern, inti l-pożizzjoni tiegħek xi tkun li tirreżenja jew li tivvota kontra l-Gvern u twaqqgħu? Kulħadd irid iżomm li għaltari l-partit tiegħu f'tal-każ.